Diċembru li għadda kien ix-xahar li fih kien hemm l-inqas numru ta' nies qiegħda fl-istorja ta' pajjiżna, 1046 ruħ. Dan seħħ b'riżultat tal-inċentivi vasti li introduċa l-Gvern Laburista immexxi minn Robert Abela matul l-aħħar 3 snin illi kienu kkaratterizzati minn kriżijiet internazzjonali. Kienu deċiżjonijiet li servew biex komplew ipoġġu l-pajjiż fid-direzzjoni tajba kif ikkonfermat il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen nhar il-ġimgħa li għadda. Il-Gazzetta kulħadd osservat li fl-aħħar xahar tal-2022 dawk bla xogħol kienu 10% inqas milli kienu sena qabel, anki jekk f'Diċembru 2021 kien diġà ntlaħaq minimu storiku ieħor fejn jidħol l-att ta' persuni jirreġistraw. Fil-fatt dawk bla xogħol kienu naqsu b'mod sostanzjali fit-12 xahar ta' qabel għax l-ekonomija kienet bittirpilja b'mod qawwi frott il-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika li kien qed jimplementa il-Gvern Laburista. Analiżi li għamlet il-Gazzetta kulħadd turi li kemm ilu Prim Ministru Robert Abela il-qatt naqas bi kważi 600 persuna. Dan ifisser li l-att ta' dawk irreġistraw naqas bħala medja b'2 persuni kull 3 ijiem kemm ilu jmexxi l-Amministrazzjoni Nazzjonali Robert Abela. Qabel Robert Abela sar Prim Ministru, l-inqas li kien niżel il-qatt fix-xahar ta' Diċembru kien għal livell ta' 1642 fl-2019. ċifri tal-inqas rati li qatt naqas il-qatt f'Diċembru fi żmien il-gvernijiet nazzjonalisti ta' Lorenz Gonzi u Edi Fenekadami huma bejn 5 u 6 darbitar minn dik miksuba xahar ilu taħt it-tmexxija ta' Robert Abela. Iċ-ċifra storikament baxxa tal-qatt irreġistrata f'Diċembru li għadda seħħet minkejja li Robert Abela kellu jaffronta l-effetti tal-akbar pandemija fl-aħħar 80 sena u kriżi internazzjonali mingħajr preċedent fl-istorja riċenti b'riżultat tal-gwerra fl-Ukrajna.